F'Diċembru li ġej il-membri parlamentari fir-Renju Unit mistennija jivvutaw favur liġi li tipprojbixxi tipjip fil-karozza fil-preżenza ta' tfal. Dan kif it-tipjip fil-karozzi jesponi l-tfal għal ħafna tħaħen u hemm qbil li tfal għandhom jiġu protetti minn dawn il-perikli bla bżonn. Jekk tgħaddi din il-liġi se tkun tapplika l kull min ipejjeb fil-preżenza ta' tfal fil-karozza u mhux biss għall ġenituri tagħhom. One News staqsa li kieku liġi bħal din kellha tidħol f'pajjiżna kif jaħsbuha l-Maltin. Ħafna deru li jaqblu bisħieħ. Naqbel kullimkien kieku. Jien naqbel ħafna. Għalija ma npejjebx jiena, meta jkun hemm id-duħan qed ipejjeb xorta. Kellu bżonn jaqtawh kompletament minn kullimkien. U inti sinju? Naqbel ukoll. Għax mhux tajjeb u għax peress li jkollok it-tfal miegħek dawn l-affarijiet mhux suppostu. Drivers ipejpu hekk karu każa. Tajba ħafna kieku. I think it should be now. Din il-liġi diġà teżisti fl-Awstralja, il-Kanada, l-Afrika ta' Isfel u l-Istati Uniti. Minkejja dan mhux kulħadd f'pajjiżna jaqbel ma' liġi ta' din ix-xorta. I don't agree with it, għax it's your own car and you do what you want. Kien hemm min kien xettiku dwar liġi bħal din. Le, insomma, fil-karozza jkun għalih waħdu, jekk ikun waħdu, jagħmelu jibżal saħħtu ġifieri ma jkunx qed jibżal saħħa saħħtu biss. Jekk ikollu l-ħadd ieħor le.